Id-Deputat Nazzjonalista Justin Schembri kien imġiel iħassar kummenti li kiteb online. Dan wara li bħal dejjem kien pront joħroġ jattakka l-Gvern u l-implementazzjoni tal-weda li jekk il-poplu jażel viċi sindku jew sindku ta' 16 jew 17 sena, dik l-għażla tal-poplu tkun irrispettata. Justin Schembri kien pront jikteb li din l-aktar ħaġa bla sens li seta' tissir. Iżda, wara ftit dan il-kumment ma baqax jinstab għaliex Schembri kien imġiel iħassru mill-istamperija dan għax dokument tal-Partit Nazzjonalista dwar il-Kunsilli Lokali saret l-istess proposta. Imbarazzat b'dak li kien imġiel jagħmel, Justin Schembri ma kummentax meta mistoqsi dwar dan mill-ġurnalisti tal-Malta Today, għalilhom biex ikellmu deputat ieħor tal-Partit Nazzjonalista il-kelliem għall-Kunsilli Lokali Derin Karabott. Din mhux l-ewwel darba fl-aħħar ġimgħat li kelliema tal-Partit Nazzjonalista jew ma kinux jafu l-fatti bażiċi jew inkella lanqas kienu jafu dak li jipproponi l-Partit Nazzjonalista nnifsu. Saħansitra, il-kap tal-Partit Nazzjonalista nnifsu ta' informazzjoni ħażina l-bosta drabi meta intervistat minn One News fil-Festa tal-Indipendenza fost oħrajn dwar il-prezz tal-fuel kif ukoll dwar il-kontijiet tal-Partit Nazzjonalista.